Il-Presidenza ta' Malta fl-Unjoni Ewropea se tkun l-ikbar sfida diplomatika li pajjiżna se jkun qed jaffaċċja minn żmien is-sħubija fl-Unjoni Ewropea. Sfida li Malta tħejja liha bl-aqwa mod possibbli. Fost oħrajn b'ħafna taħriġ lill-impjegati. Taħriġ mifrux fuq perjodu ta' sena foqsma relatati mal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea biex kulħadd ikun imħejji sew biex jaqdi dmiru bl-aħjar mod. B'kollox se jsiru madwar 200 laqgħa f'Malta u f'Għawdex li għalihom mistennija jattendu madwar 20,000 delegat. L-attenzjoni tal-ġurnalisti fuq pajjiżna wkoll se tkun waħda b'saħħitha, kif madwar 1500 ġurnalist se jkunu Malta fuq perjodu ta' 6 xhur. Dettalji dwar dan tom is-Segretarju Parlamentari Ian Borg waqt li kienet jindirizza seminar għad-diplomatiċi barranin. Irrefera wkoll għall-iżviluppi riċenti marbuta mal-Unjoni Ewropea, partikolarment is-sitwazzjoni fir-Renju Unit, u qal li din hija sfida kbira li l-membri stati kollha flimkien issa jridu jitrasformaw f'opportunità. Kien hawn li Ian Borg qal li fid-dawl ta' dawn il-preparamenti l-għan prinċipali tal-Presidenza Maltija se jibqa' dak li tqarreb l-Unjoni Ewropea lejn iċ-ċittadin u twassal biex l-Unjoni Ewropea tkompli tieħu d-deċiżjonijiet neċessarji fl-aqwa interess tal-istati membri.